Kunċert ispirat mill-istejjer ta' persuni li ġildu u rebħu l-battalja kontra il-mart, kunċert li se joffri raġġ ta' tama lil dawk kollha li se jattendu u li se jkun l-ewwel kunċert tax-xorta tiegħu bl-isem Kuraġġ. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tnejn filgħodu fil-Palazz ta' Sant'Anton ġie spjegat kif dan il-kunċert sar possibbli permezz ta' stejjer ta' diversi pazjenti kemm dawk li jelbu l-marda tagħhom kif ukoll dawk li għadhom qed jikkumbattu l-marda. Id-direttur mużikali Daniel Kawki spjega kif dan il-kunċert sar reali wara li marru jżuru il-pazjenti u semgħu dak li kellhom xi jgħidu u qal li dan il-kunċert għandu jservi bħala messaġġ ta' pożittività iżda fl-istess waqt se jservi ta' tribut għal dawk in-nies li mietu matul is-snin. Min-naħa tiegħu id-direttur artistiku Janis Azzoppardi qal li ilhom jippreparaw għal dan il-kunċert għal diversi xhur bilan li jitwassal il-messaġġ tal-pazjenti u sostna li permezz dan il-kunċert wieħed se jara l-istejjer tal-pazjenti minn lenti differenti. Sina Buġejja, chairperson tal-Malta Community Chest Fund, saħqet li l-impjegati u l-volontieri tagħhom dejjem qed jaħdmu qalb in-nies bilan li jkunu ta' assistenza għal kull min għandu bżonn. Min-naħa tagħha l-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono tkellmet fuq l-importanza li dawk li qed jikkumbattu marda jingħataw is-sapport kollu meħtieġ fil-waqt li spjegat ma' Net News l-importanza tal-kunċert li se jsir ix-xahar id-dieħel. Għandek il-kelma kuraġġ li l-ewwel parti tagħha hija mill-kelma kura. U t-tieni parti hija minn raġġ ta' tama. Alla ħares b'dawn l-isforzi kollha u bil-ġenerożità tal-poplu dak kollu li jsir mhux qed ikun raġġ ta' tama għal fejqan, għandna ħafna stejjer fejn kien hemm il-fejqan, anki jekk kienu f'ħafna minnhom il-fejqan ikun li għal ftit snin bedna l-marda u dak li jkun jista' jibqa' fil-komunità u jikkontribwixxi fil-familja u jgħix bejn dawk li jħobb. Apparti minn hekk il-President irringrazzjat lill-poplu Malti u Awċi għal ġenerożità tiegħu u spjegat kif il-ħidma tal-Malta Community Chest Fund ma tieqaf qatt. Il-marit huwa parti mill-komunità, parti bil-familja u smajna wkoll ħafna stejjer fejn il-ġirien jagħtu sapport, il-flus importanti għaliex qatt m'għandna biżżejjed. Imma is-sapport, il-wens, illi nagħtu b'dawk l-affarijiet bil-ħin tagħna li mhuwiex flus huwa importanti ħafna biex il-dak li jkun nagħmlulu l-kuraġġ, ikun pożittiv, iħares lejn il-fejqan u jikkumbatti it-tribolazzjonijiet tal-marda. Il-kunċert Kuraġġ se jsir fit-8 u fl-10 ta' Novembru li ġej fit-Teatru tas-Salesjani f'Taslima bis-sem ta' diversi personalitajiet Maltin.